Waqt il-programm Affari tagħna at the Dome, il-mexxej Laburista Joseph Muscat spjega uħud mill-proposti tal-Partit Laburista għal qasam tal-edukazzjoni. Semma l-proposta li tfal kollha fir-raba' sena tal-iskola primarja jingħataw tablet kull wieħed. Spjega li l-għażla marret tal-istudenti tar-raba' sena fl-iskejjel tal-Gvern Indipendenti u tal-Knisja għaliex hija sena kruċjali għall-iżvilupp edukattiv. Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista qed jagħmel il-proposta tat-tablets bħala għodda biex jiġi miġġieled il-litteriżmu, għal kuntrarju tal-Partit Nazzjonalista li qabad uħabbar proposta iżolata tat-tablets għal kulħadd mingħajr ma rabata ma' strateġija edukattiva holistika. Dan kollu aħna proponejnieh jista' jgħid Evarist f'kuntest li aħna rridu niġġieldu lill-litteriżmu. Nemmnu li jatfadal ammont mhux aċċettabbli ta' tfal f'pajjiżna illi joħorġu mill-iskola mingħajr jew ma jafu jiktbu u jaqraw, jew ma jafux jiktbu u jaqraw tajjeb biżżejjed. Joseph Muscat spjega kif 3 snin ilu attenda l-preżentazzjoni b'saħħitha dwar il-finanzjament ta' sistema simili fl-iskejjel fl-Awstrija. Dak iż-żmien il-preżentazzjoni tkellmet dwar laptop għal kull tifel u tifla. Iżda minħabba li t-teknoloġija tevolvi malajr, illum il-ġurnata huwa aktar xieraq li tfal ikollhom tablet. Rridu narmaw lil uliedna bil-futur, li nagħtu il-futur fidejn uliedna u nagħtuh b'tali mod li nkunu verament qegħdin ninvestu u ninvestu b'mod li huwa affordabbli, mhux affarijiet li ġejjin mill-ajru jew modi ta' skemi li ħadd ma jaf kif ħajaħdmu, imma b'ammont ta' flus li nafu wkoll is-settur privat nistgħu nħajruh biex jinvesti magħna li hija realistika u tista' titwettaq. Qal li bil-pjan tiegħu fl-edukazzjoni gvern ġdid se jagħti spinta lil kapijiet tal-iskejjel u lill-għalliema billi jkollhom aktar libertà jipprattikaw il-professjoni tagħhom u jużaw il-kreattività. Joseph Muscat qal li kull skola għandha l-bżonnijiet tagħha u li huma differenti minn xulxin. Għaldaqstant iridu jiġu trattati b'mod differenti mill-kap ta' kull skola u l-għalliema għandhom rwol kruċjali x'jaqdu. Gvern ġdid se jinvesti fil-libreriji għaliex hemm rabta qawwija bejn tfal li għandhom aċċess għall-kotba u l-livell ta' faqar. Permezz li jkollok aktar tfal li jafu jiktbu u jaqraw, inkunu qegħdin nikkumbattu il-faqar, qed tikkumbatti il-kriminalità, għax ħafna drabi tisma' min jgħidlek nikkumbattu l-kriminalità, aħna rridu nikkumbattu il-kawża tal-kriminalità li ħafna drabi hija il-faqar li ħafna drabi ġejja minħabba Bl-edukazzjoni għal Joseph Muscat tikkumbatti wkoll il-prekarjat u hija l-għodda għal mobilità soċjali biex it-tfal ikunu aħjar mill-ġenituri tagħhom. Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista ilu jgħid li bi gvern ġdid l-istipendji jissaħħu u jiżdiedu u issa diġà ippropona li dawn jiżdiedu prorata skont l-għoli tal-ħajja. Il-politika li tippreżenta l-Partit Laburista l-qasam tal-edukazzjoni bħal foqs oħra hija politika responsabbli, kostit u li tista' titwettaq. Aħna maħniex ħankunu qegħdin nengagejaw, mhux ħankunu qegħdin nidħlu fil-politika tal-irkanti. Jiġifieri bħalissa t-tentazzjoni tkun illi tara x'qed joffri ħaddieħor u inti tagħmel tagħti naqra iktar jew tagħti d-doppju jew tagħti triplu jew dik il-politika iddaħħal lil pajjiż ġol ħajt. Aħna għandna roadmap, nafu fejn iridu naslu. Il-pledges tagħna jien ma ngħidulhomx wedit, huma proposti, huma pledges, affarijiet li jistgħu jitwettqu. Huma maħsubin mhux biex noġbu lil xi ħadd, imma huma maħsubin bħala pjan konkret li ħajwassal lil pajjiżna il-qudiem fejn għandna bżonn.